24 ta' Settembru Beata Marija Kolumba Gabriella Saggeddu. Għexet bejn l-1914 u l-1939. Marija Saggeddu, l-isem Gabriella żdied wara li daħlet reliġjuża, twieldet f'Sardinja fi 17 ta' Marzu. Il-ħames minn 8 ulied li sfaw orfni minn missierhom feta żgħira. Kella tfulija sempliċi ħafna. Meta omma ħajrita tidħol fl-azzjoni Kattolika, Marija għall-ewwel ma riditx għax derilha li kienet għadha mhix ippreparata tagħmel id-dmirijiet tagħha sewwa, iżda mbagħad daħlet bruħha u ġisimha. F'Marija kienu jidhru il-karatteristiċi ta' fedeltà, sens kbir ta' dover, qawwa ta' karattru u safa intransiġenti, kif ukoll dawk ftit u xejn negattivi, ras ibsa u xi ftit violenti. Ma kienitx tfajla li minn xkunità uriet sinjali ta' qdusija. Wara l-mewt toħta żgħira, Marija ta' 18-il sena, iltaqet mal-mulej f'ċirkustanzi li ma tantx nafu fuqhom. Nafu biss li din hi l-età fejn ħajjita inbidlet għal kollox u tat lilha nnifisha għal ħajja ta' talb u għal pratika sħiħa tar-reliġjon, kif ukoll iddedikat ruħha għal ħidma ta' karità. Bdiet tallem il-katekiżmu lit-tfal u tassisti lill-anzjani tal-villaġġ tagħha. Ta' 21 sena bl-għajnuna tal-kappillan iddeċidiet li tikkonsagra lilha nnifisha kollha kemm hi lill-Alla u tingħaqad mas-sorijiet trappisti fil-monasteru ta' Grotta Farrata qrib Ruma. Fit-8 Settembru tas-sena 1935 selmet għall-aħħar darba lil pajjiża u lil niesha. Fit-13 ta' April tas-sena 1936 ħadet il-libsa ta' reliġjuża u fil-31 ta' Ottubru tal-istess sena ipprofessat bl-isem ta' Marija Gabriella. Żewġ elementi li nsibu jaħkmu l-ħajja ġdida ta' Gabriella fil-ħajja monastika. L-ewwel kien li tħossa li għandha trotħaj lill-Alla għal ħnina l wera magħha li sejħilha biex tkun kollha kemm tiegħu, kienet tħobb ixxebbaħ lilha nnifisha mal-liben il-ħali li reġa' lura f'dar missieru. It-tieni element kien ix-xewqa li twieġeb għal din il-grazzja li ta' Alla bil-ħeġġa kollha tagħha biex dak li beda Alla magħha jiġi mitmum sal-aħħar. F'jum il-professjoni li ħabat nhar il-festa ta' Kristu Re għamlet l-offerta żgħira tagħha. Mulej għamel minni dak li trid. U kien propju l-mulej li aktar il-qudiem wassala biex toffri ħajjita għall-għaqda bejn il-knejjes. Ta' 24 sena ħassitha imqanqla mill-kliem tal-ittra ta' Father Paul Contrer, l-Apostlu tal-Ekumeniżmu, fittra li kiteb lill-Madre Badessa u talbet biex toffri ħajjita biex isseħ l-għaqda bejn il-knejjes insara. Il-Badessa la wieġbet iva, lanqas le, iżda talbita biex taħsibha sew u wara titkellem mal-kappillan. Dan qabel ma talba saret l-offerta u ġiet aċċettata. Ftit jiem wara, f'Marija Gabriella bdew jidhru l-ewwel sintomi tal-marda avvanzata tat-tuberkulożi li kellha twassalha sal-qabar wara 15 il-xahar ta' dbatijiet. L-agonija tagħha intemmet fit-23 ta' April tas-sena 1939. Kien it-tieni ħadd fuq lejt, il-ħadd tar-Raj Divin. Nhar it-tlieta 25 ta' Jannar tas-sena 1983 fl-okkażjoni ta' għaluq l-ottava ta' talb għall-għaqda tal-knejjes, il-Papa San Giovanni Pawlu II fil-Bażilika ta' San Pawl barra Swar iddikjara beata. Il-Papa sejjaħ lil din il-beata ġdida Gabriella tal-Unità. Dan kliem il-beata Marija Gabriella. Fis-sempliċità tal-qalb jiena noffrilek kollox bil-ferħ u mulej.
Il-mulej li polġini f'din it-triq jiftakar iqawwini fil-battalja. Għal-ħnina tiegħu jiena nafdalu il-fraġilità tiegħi. Rajt qudiemi salib kbir, intbaħt li s-sagrifiċċju tiegħi ma kien xejn meta mqabbel ma tiegħu. Jien offrejt li lin-nifsi kollni kemm jien u minix se nerġa' lura mill-kelma li tajt. Ir-rida t'Alla tkun xi tkun din hija il-ferħ tiegħi, il-kuntentizza tiegħi, il-paċi tiegħi. Qatt mu se nkun nista' nirringrazzjah biżżejjed. Ma nistax ngħid ħlief dan il-kliem. Alla tiegħi, il-glorja tiegħi. Il-ġimgħa ta' talb għall-għaqda fost l-insara hija osservata minn Jannar 18 sa 25. Matul din il-ġimgħa il-knejjes insara differenti jingħaqdu għal talb ekumeniku anki hawn Malta. Għalkemm Marija Gabriella ma kienitx magħrufa tul ħajjitha, Alla għażel li jonora lil din ir-ruħ umli wara mewta. Wara li bosta sorijiet li għexu magħha fil-kunvent irrappurtaw messaġġi li rċevew fil-ħolm minn Suor Marija Gabriella u raw sinjali oħra min-naħa tas-sema, il-badessa ħadet l-inizjattiva li tippubblika il-biografija tagħha. Fi ftit snin, viżitaturi ta' denominazzjonijiet varji kienu diġà qed jagħmlu pellegrinaġġi għall-qabar tagħha. Meta l-qabar ta' Marija infetaħ fl-1957, il-ġisem u l-ilbies instabu inkorrotti, stat naturali mhux spjegabbli għal xi ħadd li miet bit-tuberkulożi. Hija pjuttost sorprendenti li xi ħadd li ma għamel xejn ħlief talab sar patrun tal-Knisja għall-Ekumeniżmu. Imma dak li hu l-aktar sorprendenti huwa li f'Sardenja fejn trabbiet hija qatt ma ltaqat ma' nisrani mhux Kattoliku. Hi taf biss li xi Kristjani kienu separati mill-Knisja Kattolika u li dan inikket il-qalb ta' Ġesu. Aħna jinteressana minn dak li inikket il-qalb ta' Ġesu. In-nikett tiegħu nistgħu ngħidu li huwa in-nikett tagħna wkoll. Qed nagħmlu jew nixtiequ nagħmlu xi ħaġa dwaru. Nistgħu nfarġu lil Ġesu b'xi mod. Qed jiġuk f'moħħok xi modi ta' kif tista' tfarġu. Iva, nistgħu nfarġuh u nistgħu wkoll bil-ħajja tagħna li ma stat nagħmlu xi ħaġa. Immorru jew le għas-servizz ta' talb organizzat matul il-ġimgħa ta' talb għall-għaqda fost l-insara, il-ħajja ta' Marija Gabriella tfakkarna li għandna nitolbu kontinwament għall-għaqda mill-ġdid fost l-insara kollha. U minn barra t-talb forsi l-mulej qed isejħilna biex bħal Marija noffru wkoll is-sofferenzi personali tagħna huma tal-liema għamla huma, kemm jekk huma fiżiċi, mentali, emozzjonali, spiritwali u oħrajn. Kollox jgħod jekk nofruhom bimħabba bħala talba lill-Alla li hu imnikket. Talba. Beata Marija Gabriella, int immaturajt u kbirt fil-fidi Kattolika. Itlob għaż-żgħażagħ insara kollha ħalli jżommu l-fidi li jkunu irċevew fit-tfulija tagħhom u jservu lil-mulej meta jkunu adulti. Għalkemm int sofrejt ħafna mit-tuberkulożi li ħaditlek ħajtek fl-età ta' 25 sena, bqajt paċenzjuża imqawwija mill-grazzja ta' Alla. Itlob għal-morda u l-moribondi kollha ħalli jarfu li jistgħu joffru id-tbatija tagħhom lill-Alla għas-salvazzjoni tal-erwieħ. Li n-nies kollha jistgħu jkunu ħaġa waħda fi Kristu kienet għal qalbek ħafna, tant li tajt ħajtek għaliha. Itlob li nkunu nistgħu naraw l-għaqda tal-knejjes kollha taħt raj wieħed. Amen.